Nicholas Gregg ta' 37 sena mill-Mosta ma nstabx ħati li qatel il-klieb u qtates li fuq medda ta' snin instabu msalba fil-Mosta. Il-Maġistrat Carol Peralta wasal għal din il-konklużjoni wara li tliet psikjatri għamlu rapport fuq Gregg. Il-psikjatri sabu li f'dak il-perjodu Gregg kien fi stat ta' aġitazzjoni mentali u kien qed ibati minn skizofrenija, għalhekk ma jistax jinżamm kriminalment ħati. Intant il-Maġistrat Peralta qal ukoll li m'hemmx provi li kienu li qatel lil dawn il-qtates u klieb. Il-Maġistrat qal li skont l-esperti Gregg ma qatilx l-annimali imma sabhom mejtin u użhom biex jibgħat messaġġ lis-soċjetà. Madankollu l-Maġistrat Peralta qal li Gregg xorta għandu jinżamm fl-Isptar Monte Carmeli biex jingħata l-kura meħtieġa sakemm ikun hemm bżonn. Ir-rapport sar mill-psikjatri Peter Muscat, Ethel Felice u David Kassar.